Wara 4 xhur, Malta għadha qed tinżamm fuq il-lista l-griża tal-FATF u jidher li fadal ftit żmien mhux ħażin sakemm pajjiżna jitneħħa minn fuq din il-lista, lista li qed tibqa' taffettwa r-reputazzjoni ta' Malta b'mod mill-iktar negattiv. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-President tal-FATF Markus Pleyer, intqal li għalkemm pajjiżna għamel progress fil-pjan ta' azzjoni sabiex joħroġ minn din il-lista l-griża, għatfadal ħafna ħidma x'issir. Markus Pleyer wissa li għatfadal aktar xogħol peress li ebda wieħed mill-punti fuq il-pjan ta' azzjoni ta' Malta għadu ma ġie indirizzat minn mindu pajjiżna tpoġġa fuq din il-lista. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet intqal li l-Botswana u l-Mauritius neħħew minn fuq din il-lista minħabba li lestew il-pjan ta' azzjoni tagħhom. Il-Botswana kienet ilha f'din il-lista mill-2018 filwaqt li Mauritius poġġiet fl-2020. Markus Pleyer qal li l-Gvern tal-Mauritius fi ftit xhur ħal miżuri kollha neċessarji biex jagħmel l-investigazzjonijiet meħtieġa kontra l-ħasil tal-flus u jipproċedi fejn kun hemm bżonn. U anke l-Botswana għamlet l-almu kollu tagħha sabiex tindirizza il-problemi li kienu qed jaffettwaw ir-reputazzjoni tagħha. Fid-diskors tiegħu dwar il-budget il-Prim Ministru Robert Abela ma qal xejn konkret dwar x'inhuma l-pjanijiet tal-Gvern Laburista biex pajjiżna joħroġ kemm jista' jkun malajr minn fuq din il-grey list. B'kuntrast il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qed iwiegħed li gvern ġdid nazzjonalista mmexxi minnu jaħdem biex Malta toħroġ mill-grey list tal-FATF fi żmien 90 ġurnata.